Droga taħkmek. Fis-sens li ma tiġix inti fil-kontroll ta' ħajtek. Li tiddeċidi għalik. U tasal li tagħmel kollox għalija. Kien b'dan il-mod skiet li Sean, isem fittizju li għażilna biex nipproteġu l-identità tiegħu, iddeskriva dawn l-aħħar 20 sena meta kien mirkub mill-vizzju ta' droga. Fil-jum dinji kontra l-abbuż u traffikar ta' droga, Sean qasem l-esperjenza tiegħu ma' dan l-istazzjon e kif bħalissa dej bi programm ta' riabilitazzjoni biex jiskonta s-sentenza tiegħu u joħroġ lura fil-komunità. Sean ħadna lura 20 sena. Għalilna li raġuni li misma droga kienet taħlita ta' dwejja minħabba problemi personali u pressjoni minn sħabu. Mal-abbuż ta' droga dbati l-familja. Il-familja dbati ħafna miegħek. Waqt li inti tkun qiegħed għaddejt ieħu huma jkunu id-dar jew post ieħor u ħlief fil-verità fuqek ma jaħsbux. U jħares lura għalilna li ħadd qatt ma jimmaġina li jista' jasal biex ikun wara l-virek ta' ċella fil-ħabs, imma spjega li droga taħkem lil dak li jkun b'tali mod li l-individu ma jibqax jaħseb u jasal jagħmel kollox biex ikollu sustanza, anki jikdeb u jisraq. Jiena waqt li kont il-ħabs qisu 3 snin ilu. Kien id-dadi u ħassejt ħafna. U minn dak iż-żmien law bdejt iktar inħossa xi ħaġa kera li ma nixtieqx nasal li nerġa' nitlef il-ġratment tal-familja u għall-inqas ma nkunx qiegħed hemm magħhom preżenti. Sean qed isegwi programm ta' riabilitazzjoni tas-setqa mifrux fuq sena u xarejn. L-ewwel fażi tajn lil priġunieri sib saqajh u tajnu jirrealizza jekk verament irid jibda paġna ġdida f'ħajtu jew le. Fit-tieni fażi jsiru sessjonijiet ta' psikoloġija u terapija biex l-individwu jaħdem fuq innifsu. Illum il-ġurnata Sean jifhem li droga ta' tippjaċira l-ewwel iżda mbagħad fi kliemu iġġibek indannat. Dik il-ħaġa li titqum fil-għodu mis-sodda u biex tqum minn ġo s-sodda tittabbuża. Ma nafx tista' tkun iktar għar minn hekk fil-verità. Kull ħaġa li tagħmel tittabbuża, tittieħu. Jekk ma tieħux ma tagħmel xejn. U għatem din l-intervista billi rikonoxxa li aktar ma jgħaddi żmien, aktar wieħed jitlef ħin minn ħajtu li ma jistax iġibu lura. Illum inħares lura u nara fil-verità f'dawn l-20 sena kemm tlift fajti. Fej stajt nasal u fej fil-verità qiegħed illum il-ġurnata. Dak kollu li titlef ma terġa' ġibu lura qatt. Żmien kollu li għaddi ma tixxef xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.